Xi membru tal-familja jew xi ħabib talbek biex tidħol għal self miegħu jew tigarantilu xi self qabel ma taċċetta aħsibha sew. Int mhux biss tista' titlef flusek, iżda tista' titlef ukoll assi ta' valur bħad-dar jew il-karozza. Liema huma d-drabi l-aktar komuni li int tista' tidħol għal xi self ma' xi ħadd ieħor. Meta, pereżempju, tiddeċidi li tidħol għas-self ta' negozju mal-konjugi tiegħi, imsieħba jew ħbieb. F'tali każ, kemm inti u kemm min jidħol għas-self miegħek tkun irresponsabbli għal ħlas tad-dejn flimkien u individwalment. Jekk il-persuna li tkun daħlet għas-self miegħek ma tkunx tista' tħallas il-parti tas-self tagħha, inti se tkun responsabbli għall-ammont kollu li kien fadal. Meta titqies bħala garanti? Inti titqies bħala garanti meta tiffirma garanzija għal konjigi tiegħek, ħabib jew membru tal-familja biex huma jkunu jistgħu jisselfu. Dan ifisser li int tkun qed tiddikjara li ser tagħmel tajjeb jekk il-persuna li tkun daħlet għas-self tonqos milli tħallsu. Meta tiffirma ismek bħala garanti, inti tkun legalment responsabbli biex tħallas lura s-self kollu jekk il-persuna l-oħra ma tkunx tista' jew ma tkunx ser tħallas il-pagamenti. Inti ser jkollok ukoll tħallas kwalunkwe tariffi, miżati u interessi. Barra minn hekk, bħala garanti, inti ma jkollokx id-dritt għal proprjetà jew oġġetti li jkunu nxtraw bis-self. Kun naf li jekk tipprovdi garanzija, par eżempju ipoteka fuq darek biex tigarantixxi s-self ta' ħaddieħor, inti mhux ser tkun tista' tuża darek bħal garanzija għas-self tiegħek stess. Saħansitra, inti tista' tispiċċa titlef darek jekk il-persuna tfalli milli tħallas is-self garantit u inti ma tkunx tista' tkopri b'xi asri oħrajn li għandek. Aħsibha sewwa u rrifletti tajjeb qabel ma tidħol bħala garanti fuq xi self. Staqsi lilek innifsek jekk hemm b'x'mod ieħor li tista' tgħin lil partner, membru tal-familja jew ħabib mingħajr ma ssib garanti. Staqsi lilek innifsek għandi nidħol għal dan ir-riskju? Aħseb fil-ħażin. Il-persuna hija affidabbli? X'problemi finanzjarji qiegħda tiffaċċja din il-persuna lew għandha vizzi li tista' jagħmluha diffiċli għaliha biex lilek tħallsek lura? Aħseb kif se tħallas lura s-self jekk il-membru tal-familja jew il-ħabib ma jkunx jista' jħallas. Se tkun tista' taffordja tħallas il-pagamenti issa li se jkollok tħallas fl-istess ħin impenni finanzjarji li diġà għandek? Għandek xi tfaddil li tista' tuża jew assi li tista' tbieħ biex tħallas lura s-self? Jekk ser ikollok tuża flusek stess jew l-assi li għandek biex tħallas lura s-self ta' ħaddieħor, se tkun qed tirriskja l-futur finanzjarju tiegħek. Sfortunatament huwa fatt li r-relazzjonijiet jisfaxxaw. Meta tisfaxxa relazzjoni personali, taffettwa kull parti tal-ħajja, inkluż il-parti finanzjarja. F'ħafna każijiet, inti mhux se tkun tista' toħroġ mill-kuntratt tas-self li kun għamilt fil-passat. Iżda jekk sfortunatament issib ruħek f'relazzjoni li tisfaxxa, kun ċert li tkellem avukat. Qabel tagħmilha ta' garanti jew tidħol għal xi self ma' ħaddieħor, għandek tistaqsi lilek innifsek dwar kif tista' tiġi espost għar-riski. Tajjeb li tkun taf li jekk kollox imur sew fil-pjan li tkun garanti, ir-rapport tal-kreditu tiegħek mhux se jkun affettwat u sussegwentement m'għandu jkollu l-ebda impatt fuq il-klassifikazzjoni tal-kreditu tiegħek. Madankollu, ir-rapport tal-kreditu tiegħek jista' jiġi affettwat ħażin jekk il-ftehim ma jinżammx u il-persuna li intħalt biex tkun garantija għaliha tibda taqa' lura fil-pagamenti u int ma tistax tagħmel tajjeb għaliha. Hemm ukoll il-periklu li jekk id-dejn ma tħallax kollu tista' tiġi ppreżentata wkoll sentenza tal-qorti kontra il-kont tiegħek. Dan ifisser li sakemm id-dejn jitħallas fil-ħin, ir-rol tiegħek bħala garanti ma jiġix żvelat u ma jkollu l-ebda effett fuq il-klassifikazzjoni tal-kreditu tiegħek. Huwa biss jekk xi ħaġa tmur ħażina u ma tonqox tħallas li l-istorja tal-kreditu tiegħek tiġi kklassifikata bħala riskju.